L-istaġun tas-sajf li ġej mistenni jkun tajjeb għas-settur turistiku kif bosta barranin qed jażlu lil Malta biex fix-xhur li ġejjin iqattgħu btala. Dan is-sentiment pożittiv qasmu magħna rappreżentant ta' numru ta' lukandi ewlenin f'pajjiżna. F'kummenti ma' One News Enditanti innota l-ħidma tal-awtoritajiet Maltin biex minn Ġunju li ġej nibdew nilqgħu lit-turisti. Bejn in-numri li bdew niżlin, bejn restrizzjonijiet li beda jneħħi l-Gvern u l-awtoritajiet tas-saħħa. Il-fatt li issa ħaniftħu fl-ewwel ta' Ġunju, l-indikazzjonijiet huma li għandu jkollna sajf tajjeb. Il-kwitt ta' Malta Għawdex l-istorja rikka l-baħar frisk, il-knejjes, l-ikel u l-karattru uniku tal-Maltin u l-Awċin huma fost il-karatteristiċi li qed jiġibdu lil dawn it-turisti minn kull kantuniera tad-dinja sabiex jiġu u jitpaxxew pajjiżna. Iżda dan mhux biss, kif l-iskemi li ħabbar il-Gvern għat-turisti intlaqgħu b'mod tajjeb ħafna. Bħala skema intlaqgħet tajba ħafna, kien hemm diġà bukja u kien hemm minn tagħna d-dettalji tiegħu biex la darba l-affarijiet ikunu iktar ċari nkun nistgħu nikkontattjahom u jibbukjaw. In ġenerali il-feedback huwa pożittiv għalkemm f'ċertu sezzjonijiet min-naħa tal-aġenti għad hemm daqsxejn ta' biża' ta' sa jiġri u jekk Malta sa tkun fuq il-green list. Jekk dejjem speċjalment ikunu nitkellmu fuq is-suq Ingliż. Fil-jum li tħabbar li l-Olanda poġġiet lil Malta fil-lista l-ħadra, Enditanti nnota kemm aħbarijiet bħal dawn se jħallu effett pożittiv fuq l-industrija tat-turiżmu f'pajjiżna. Xi ħaġa pożittiva ħafna li ħajkun hemm iktar pajjiżi, dejjem naraw b'mod pożittiv lejn l-Italja, Franza u l-Ġermanja u postijiet oħrajn possibilment anke barra mill-Ewropa. L-Istati Uniti għal min ħal vaccine jista' jsiefer, allura dik hija wkoll hija opportunità u xi ħaġa pożittiva x'la darba ġew fl-Ewropa għandhom iktar libertà biex jiċċaqlu minn pajjiż għal ieħor. Intant jiem qabel ma jitneħħew bosta restrizzjonijiet oħra fosthom il-ftuħ mill-ġdid tal-pixxini, gyms, ristoranti miftuħa sa filgħaxija u anke wara il-bars, is-surtanti għal kif il-lukandi tagħhom jinsabu wkoll ippreparati u ħerqana. Il-fatt li għandna d-data taf li meta ħatasal dik id-data, ħafna affarijiet għaddejjin kemm min-naħa ta' recruitment, kemm min-naħa ta' training, bħala bars u restaurants huma lesti biex nilqgħu in-nies. Qed nistennew bħerqa li jasal dakinhar biex nkun nistgħu noperaw b'aktar faċilitajiet fil-hotels. Intant fl-ewwel tmiem il-ġimgħa mindu tneħħew ir-restrizzjonijiet biex taqsam il-fliegu bosta vjaġġaw lejn Għawdex f'dawk li mistennija jkunu jiem tajba negozji fil-gżira ta' Tlitoljiet. L-appell jibqa' biex inżommu mal-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa biex inkomplu nrażnu l-imxija fosthom biex ma ninġabrux f'aktar minn 4 gruppi minn djar differenti.